هابي هالوين للġurnata li tfakkarna li sajf spiċċa u li lebda dokumentarju dwar serial killer ma jistaj bezzana aktar minn Lulju li għadda. By the way, English captions available below. Mela ejjew nitgezzu ftit fil-kutri u ngawdu l-films klassiċi li tant inħobbu. Dracula, Annabelle, anka Chucky. U jekk tifla tħallas 100 euro u tistenna daqs sitt xhur oħra, tista' anka taraħ live. Ladies and gentlemen, welcome to the Late Night Show with your host, James Ryder. Bil-festini kolla li għawaddejjien, nistaw nassumu li m-aspetti ta' pop culture sa jinspiraw laza ta' kostumi għaż-żgħażagħ tagħna. Żgur mhux forsi dis-sena se naraw bosta koppji żgħażagħ fiċ-ċorma li tinġema' quddiem Big G's libsin bħala Ken u Barbie. Imma ejjew ma ninsewx l-ammont ta' tattoos ta' Friefet impinġi fuq ġuventur li kaxkrithom it-tfajla biex jilbsu ta' Dejlu Nikola ta' Love Island. Iżda jekk inkunu onesti, l-aqwa parti ta' kull Halloween meta konna tfal jimkien dak l-episodju annwali ta' Xaraban li kull sena kien jinvolvi l-istess panik dwar il-Black Mass. Is-satanisti! U li jommu kienet iġġalek titlaq mil-kamra fil-waqt li jien kont issegwih moħbi wara l-kantoniera. Pero dis-sena, l-isforzi tal-Knisja biex twaqqaf il-libnek milli jilbes ta' Ronald McDonald kienu pjuttost minimi. Taqsef termu bejnietom u qalu fakket kulħadd tal-infern xorta waħda. Biex naraw x'jasbu n-nies, saqsejna r-rispondenti tagħna x'jidhirhom minn Halloween 2023. Illum ġejna ġewwa l-belt ħalli nistaqsu lin-nies jekk jaqblux ma' ċelebrazzjonijiet tal-Halloween f'Malta. Mhux xi partis li bes xi ħaġa. Fimni l-bira ħinżil paċi filu. Il-biss ta' Lucifer ħadd abbinu qanisa u naqa' mazzja bis-sut u mhux hekk. Sfortunatament naqa' parti pooper fuqek. Meta konna noħorġu ma' sħabi u hekk dejjem konna mmorru parti tal-Halloween iwa dejjem konna qisu bit-tema u hekk niftehmu. Darba minnhom il-bisna ta' Dalmatians koll eżempju waħda ta' Cruella kien vera faqa. Kulħadd juri tratti magħna u hekk inħobb. Le, dik la rusa, ma madonna, ma fajtiġi. Aw la rusa tija għu għek, għu f'kamera. Le, jina li għak kontra taħħadi. Ija, le, laqwa li mamlu xħafna storbju, għax ikunu, għax għana paretin aranzi għani, ikunu rridu nordu ta' finti ju. Fimni, jgħajdu li kontra religjon u għek, ma fil-verita, man ma narax xam ħazin, it-tfal juħdu pjaċir, trick or treating, u jgħad bulbajt u jgħamlu, jgħamlu li rridu. Why not? A bit of different events. Aw, ċelebrazzjoni żejda hu. Mhix f'lokalija. Yeah, I think it's really good that you celebrate Halloween in Malta because you gotta keep the traditions, the tourists like it. Kollox sar business, issa il-mod kif inti tikkontrolla l-ħaġa, il-mod kif inti tkun kapaċi li tfal tiegħek tedukhom. Jina ifhem naqbel, sakemm inti dejjem toħodha li mhux pereżempju li twaqgħu bħal il-Ġesu għaċċajt u għalija għax vera tieħu pjaċir u aħna nilbsu mmorru nisflu u nieħdu gost. Basta ma twaqqax il-Knisja ċajt. Ma naħseb fir-reliġjon tagħna hemm affarijiet makabri li tmur tara relikwa ġo Knisja u toqgħod tbuż skeletru taqgħad dis għalija makabra wkoll, jiġifieri jekk ħabba l-makabrità. Ma naħsibx li huwa l-punna. X'Halloween l-ostja? Dik is-segment li ringrazzjaw il-cast tagħna Cannabis jekk tridu taraw iktar segwhom fuq ix-show tagħhom ġdid bla taxxa. Jekk vera lesti għad-divertiment u l-lok tal-Halloween, namorru fuq il-link tal-sponsor tagħna MeridianBet. Fejn mhux talli tista' tilab kwalunkwa logħba tal-Halloween, imma qegħdin joffru bonuses tant kbar li vera jtuqgħata. MeridianBet, always on your side. Unkomplu. Għadu kif tħabbar li żgħażagħ ta' 16 sena issa sa jkunu eligibli mhux biss biex jivvotaw iżda biex jiġu eletti. Dan ifisser li jaf sa nkunu qed naraw bosta u ċċugħ iż-żgħar fuq il-vot u ferm aktar nanniet gburija bihom. Imma min iż-żob ħareġ biha? Tipo min ta' ħarsa lej Eve Borg Bonello u ħaseb iwa irrid aktar minnhom imma rriduhom għadhom għaddejjin mill-pubertà. Sintki ta' 16 sena ikollhom l-istess dmirijiet ta' sintki akbar. Li jfisser li se jkollhom il-poter li jżewġu l-koppji. Tista' timmaġinaw tfajjel ta' 16 mexxititx? Aw guys, aw intom sa taħxu. Meta tikkunsidra l-ismijiet ta' tfal tal-lum, hemm ċans li sa tkun tista' tivvota għal xi kandidat bħal Zejden Falzon. Però daw il-politikanti se jkunu aktar faċli biex tikkorrompihom. Għax kull m'għandek bżonn u fidget spinner u flixkun prime. Imma hemm se jkomplu jċeknuhom. Ġa qed naffaċċjaw il-possibilità ta' sindku li legalment ma jistax isuq. Ġonqos, sindku li rid min jgħinu bil-homework ta' grammatika, sindku li jista' jtellak il-qorti imma għadu ma jistax jimxi. Din parti mill-pjan tal-gvern biex jintroduċu politikanti iżgħar u iżgħar sas-sena 2060. Fejn f'dak il-punt kull ma
tittamer huwa li ġiba fuq siġġu parlamentari darba kull erba' snin. Li scooters finalment se jiġu projbiti. Il-gvern iddeċida li jipprojbixxi li scooters li jinkrew sa Marzu li jmiss li tagħmilhom l-aħħar vittma tal-gwerra tal-gvern kontra modi ta' trasport alternattivi. Dulu l-Ebbold scooters, go to Foxka Mankom! Mordu t-niku kul u dabru next bike. Pero 58 karotza ġdida fit-toroq tagħna kull ġurnata? Jolaw! L-anzjani tagħna daqshekk se jkunu terrorizzati minn studenti Franċiżi jiġru warajhom bil-25 km fis-siegħa tul ix-xatta snima. Daqshekk se jkollna naraw ġiex irġiel adulti jaqsmu scooter bejniethom qishom ix-xena rekreattiva ta' Jack Rose minn Titanic. U bl-scooters barra mit-toroq dawn li jaħdmu fly gaming se jkollhom fl-aħħar mill-aħħar jesperjenzaw l-orruri ta' trasport pubbliku. Il-fatt li scooters ġew projbiti daqshekk malajr juri biss kemm il-poter tan-nannit minn taslima tassew qed issawwar il-liġijiet ta' dal-pajjiż. X'ċuċuma snin twal ta' protesti favur l-ambjent kontra l-iżvilupp eċċessiv. Protesta waħda min-nannit kontra l-e-scooters u hemm aħna. Issa qiegħed ngħidu kif inhi. Li neħewhom kompletament kienet naqra esaġerata. U ma kellna bżonn nagħmlu kien li nneħħu tliet parking spaces minn kol lokalità u nitfgħu l-scooters kollha hemmhekk. U jekk għandkom ma titiżżejnu d-dar blikel mingħajr ma ċċabsu jdejkom bil-qara ħamra, jistgħu issebħu l-kċina bil-Halloween macaroons ġodda mant l-sponsors tagħna Menux. Però ngħidilkom min issa li tant kemm huma tajbin li nippreferi nżejjen l-istonku. Menux! Unkomplu. Barra suċċess enormi tal-film Cocaine Bear, jasal issa film ġdid li se jiġi ffilmjat fi xtutna, Cocaine Shark. Aħna rnexxielna niddubbaw kopja tal-iskript. Il-film jinvolvi l-protagonist li jipprova ma jiġix mikul mill-kelb il-baħar ikkowkjat. Hekk kif il-film se jiġi ffilmjat f'Malta, il-Coke Shark ma joqtolx nies fl-ilma, ma fil-Club Level 22 mimli swingers ta' 50 sena. Eventwalment tant jikkonsma kokaina li jipprova jbiħlek two bedroom mezzonet fħal-qormi. Daqshekk tajjeb mhux tabxej li s-sequel ta' Cocaine Shark diġà ġie mħabbar. Lestu ruħkom għal Heroin Hedgehog. Minn flok jattakka n-nies fuq il-bajja se jkun ix-xamplat fuq il-bankina barra St. Luke's imdawwar bil-labar. Però mhux it-tort tiegħu miskin, ma kellux ħajja faċli ħabba missieru. Xummi mhux xurban. Niftakruh ix-xummimu? Hekk hawnhekk, dan x'kejken li xtaq biss niġbu l-iskart warajna. Danu issa! Mhux biċċajt, dan illum il-ġurnata x-xummimu uffiċjali u ma tistax tgħidi li droga ma kienitx involuta fil-proċess tal-ħolqien tiegħu. Tabxiet insibu aktar u aktar inifet fit-toroq da jiswa taqħabhom. Michelle Muscat deġat lura fl-aħbarijiet wara l-analiżi tagħha ta' din il-ġiżirana tal-Izmeraldi. Inkredibbli. Nofs il-kriżi tal-għoli tal-ħajja fl-istess ġimgħa li skoprejna li 400 miljun euro jew misruqa minnha fiftajin tal-isptarijiet. Michelle Muscat iddeċidiet tiddandam ġiżirana itqal mill-kuxjenza ta' żewġa. Biktar minn 300 zmeralda u kważi 2000 diamant fin u jiena hawnhekk naqsam it-toilet paper minnos biex nipprova nifranka. Però ma jmistix nikkantaw li ma kkunsidrax l-implikazzjonijiet ta' kliema fakru din l-istess persuna li qalet "When I heard the news about what happened to Daphne, I was more sorry than her own family." Bis-serjetà. L-unika ħaġa għar minn dik il-ġiżirana kienet tkun kieku printjat dak il-kol fuq t-shirt u ħarġi tagħmel basket il-bidnija. Jekk issibu ruhkom komdi d-dar waqt li qegħdin gawdu maratona ta' Harry Potter, tistgħu gawdu wkoll il-free delivery tal-isponsor tagħna Avotaco li tordnaw direttament minn fuq il-website tagħhom. U fl-aħħar illum guys, good news, ħlist mis-sombrero, però on the condition li ħajkolli indoq is-sos il-ġdid tagħhom. Però dan naħseb li huwa aktar utli b'naqa dipping sauce jew xi ħaġa, ma naraw. It's an angry one. Naqra bjadda sauce. Is there any cold water? Can you take like the extra 20 fucking steps it takes to get to the dispenser and get me some cold fucking water? Thank you, Nick. Now say Avotaco. Avotaco! Unkomplu! Oj! Oh. All right, fuck it, on with the show. Herman Bonacci spiċċa fl-aħbarijiet u mhux minħabba show ġdid ta' simpatiċi. L-attur sab lilu nnifsu fl-inkwiet ma' qrati war li fittex persuna u ta' daqqa ta' pon war li ħallitlu review ħażina fuq ir-restorant tiegħu. Dan jista' jwassal għal inizjattiva ġdida fl-industrija tal-catering li se nsejħula
You've been served. Il-grupp ġiet fuq Facebook li jikkonsisti sensiela ta' klijenti mhux sodisfatti jippostjaw reviews qabel ma jiġu mistiedna għal ġlieda boxing ma tissi tal-restorant. L-ikel dam wisp biex ġej, tħolf gaġġa tal-MMA ma' kok franċiż. L-steak inkiesaħ, biċċa ġġielet fit-triq ma' student tal-ITS. Boxx is-salamun, aqla resta Kristu minn sit tal-każin jismu l-Grimbo. Meta żomm moħħok li dam mhuwiex l-ewwel stilla ta' simpatiċi li ġie arrestat fuq każ ta' assolt, taf m'għandu mhux wisq sa ma nisimgħu membru ieħor tal-każ fuq l-aħbarijiet ta' tmieni. Astri Twiz biex tilmaħ xi artiklu bitratta buttons immanettjat u mhix li babbuż domestiku. Min dan ix-xahar jaf taqla ċitazzjoni jekk ma tissaparax l-iskart. Il-15 ta' Novembru l-era se jkollha persuni jinspezzjonaw iż-żibel biex ikunu ċerti li kollox qed jiġi mormi kif suppost. Well net dal-wardens ġodda tal-era lil tal-lesa se jġibuhom jidru anġli. Biex ma nsemmix li xogħolhom se jkun li jqalbu fiż-żibel tagħna. U ta' min nistaqsu? Kif eżattament se jkunu qed jispezzjonawhom daw il-bolos? Iħawduhom ftit biex jaraw li m'hemm ġieġ? Jew se jiftuhom beraħ u jżabbu fihom u jiżgassjawlek il-bib ta' barra jekk tkun għalmejn xi tazza yogurt bla maħsilta. U x'inhu? Ma tantx għandna żmien twilek. Mill-Lulju li jmiss se jkollna nibdew narmu ż-żibel f'boros trasparenti. Mhux biss se jkollna nagħtu l-aħħar tislima lil boros suwed, iżda wkoll id-dinjità ta' anzjani li għandhom bżonn jilbsu nappies u tan-nisa li jekk tgħidx jarmu prodotti sanitarji. Nata late night show inħeġġu l-kulħadd li jobdi l-liġi. Imma da ma jfissirx li ma nistgħux nieħdu naqra gost fl-istess ħin. Għalhekk għax ma nibdewx narmu oġġetti li ġellu tal-era jħokku ftit rashom. Top 5 huma. Wejjeċ imtebba bid-demm falz. Ruds ta' Peppi. Kaxxa ta' żraben b'xeba wires u timer. Jara libsa kondom. U fl-aħħar lut jaħraq. U grazzi tal-li segwejtu dal-episodju nfakkarkom li dal-episodju kien miġjupli lkom grazzi lil Menux, Avotako u Meridian Bet. U tinsewx dejjem biex isseguna fuq YouTube ukoll. Neġa ninringrazzakom ta' li segwejtuna, narakom fl-episodju li jmiss, nawguralkom l-isbaħ Halloween u ħdu ħsieb.